John Paul Charles Woods ta' 29 sena suspettat ewlieni bl-omiċidju ta' Charlene Farrugia ta' 25 sena li kienet ilha rrapportata nieqsa 11 il sena ġi kkundannat 7 snin ħabs dwar l-attentat ta' hold-up it-tnejn li għadda fil-gżira. Huwa tressaq il-qorti t-tnejn filgħodu fejn quddiem il-Maġistrat Charmaine Galia ammetta l-akkużi miġjuba kontrih. It-tnejn li għadda huwa daħal f'ħanut tal-merċa fil-gżira fejn ipprova iwettaq hold-up barma u żamm 4 persuni kontra rida tagħhom. Huwa ġi mixli wkoll mill-ispetturi Fabian Fleury l-għajdin żammitu Jonathan Rensley li rreżista membri tal-korp tal-Pulizija bi-vjolenza li ġar arma li taqtaw bil-ponta bla permess u li kiser ukoll il-kundizzjonijiet tal-qorti b'rabta ma' żewġ sentenzi li natawlu fuq każijiet separati. Wara li l-Maġistrat Galia wissietu dwar l-ammissjoni tiegħu hija kkundannatu 7 snin ħabs u multatu 4,200 euro. Sorsi qrib il-Pulizija qalu li Woods imwielet l-Ingilterra tkellem dwar lajbin ta' Farrugia mal-infermieri waqt li kien qiegħed jinżamm fl-Isptar Monte Carmeli meta qalilhom li jrid ikellem lill-Pulizija dwar qtil. Fil-fatt is-sibt li għadda huwa ħal il-Pulizija fil-post fejn ħeba l-kadavru tagħha fis-swar tal-belt wara l-Lukanda Fenixja. One UC sta jiżvela li minn aktar investigazzjonijiet tal-Pulizija l-investigaturi sabu li Farrugia nqatlet f'appartament li Woods kien jikri fil-qawra. Minn hawn il-katavru tagħha tabba f'vettura u indifen fis-swar. Dal-istazzjon unfurmat u koll li Farrugia li kienet taħdem bħala carer fid-dar tal-Providenza inqatlet b'mod makabru fejn intużat arma li taqta' u bil-fdalijiet tagħha nstabu f'boros. Woods u Farrugia jidher li kienu ilhom jafu lil xulxin ferm qabel l-allegat qtil. Għal dawn l-aħħar snin Woods kien residenti fl-Isptar Monte Carmeli, madankollu fl-aħħar jiem tħalla jħroġ mill-isptar u reġa' ddaħħal wara l-attentat ta' hold-up. Sorsi qrib il-Pulizija qalu li Woods mistenni jitressaq il-qorti wara li jiġi determinat li l-fdalijiet li nstabu s-sibt huma ta' Farrugia. Spjegaw li fl-aħħar sigħat ittieħdet għadma mill-fdalijiet biex isiru testijiet fuqha u titqabbel ma taqrabata li għal dawn is-snin kollha baqgħu qatt ma semgħu b'aħbara. L-eżamijiet forensiċi se jsiru f'laboratorju f'Malta fejn bir-riżultati f'idejhom il-Pulizija mill-iskwadra tal-omiċidji u tal-assa ta' taslima ikomplu jibnu l-każ tagħhom fil-qorti kontra s-suspettat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.